Nhar il-Ħadd 26 ta' Jannar, id-Djoċesi ta' Għawdex flimkien mal-grupp fi ħdan il-Pastorali tal-Familja ħejjew taħdita għan-nanniet bit-tema Nanna u Mami immexxija minn Carmen Delicata u l-Isqof Anton Tewma li għalija kien hemm konkurrenza sabiħa. Matul il-preżentazzjoni, is-Sinjura Delicata tkellmet fuq diversi temi li jirrigwardjaw speċjalment il dawk in-nanniet li għadhom jgħinu fit-trobbija tan-nuputijiet fosthom dak li tistenna s-soċjetà minnhom, sitwazzjonijiet li jsibu ruħhom fihom u kif jaffrontawhom, kif ukoll l-aspetti pożittivi li jġib miegħu dan ir-rwol. Min-naħa tiegħu l-Isqof Tewma rrimarka fost l-oħrajn dwar kif l-irwol tan-nanniet huwa indispensabbli f'dik li hija trasmissjoni tal-fidi lin-neputijiet u x'tip ta' kontrolli għandu jkun hemm fir-relazzjoni ta' bejn in-nanniet u wliedhom f'din il-fażi tal-familja. L-Isqof li naqalilna li bħalissa fid-Djoċesi ta' Għawdex qed isir ristrutturazzjoni bilan li l-familja tibqa' tiġi mejjuna f'kull stadju u sitwazzjoni li l-ħajja moderna tippreżenta. Matul il-medda tas-sekli, il-Knisja qatt ma naqset milli tagħti t-tagħlim kontinwu tagħha fuq iż-żwieġ u l-familja. Waħda mill-ogħla espressjonijiet ta' dan il-Maġisteru ipproponija l-Kunċilju Ekumeniku Vatikan II fil-Kostituzzjoni Pastorali Gaudium et Spes li jiddedika kapitlu sħiħ lill-promozzjoni tad-dinjità ta' żwieġ u tal-familja. Fil-waqt li nibqgħu nsegwu xi filmati li aħna ġbidna waqt din il-konferenza, inwasslu tarif mingħand l-Isqof Anton Tewma dwar it-twaqqif ta' gruppi differenti fi ħdan id-Djoċesi ta' Għawdex li l-koll għandhom lan li jassistu lill-familja nisranija meta tkun iffaċċjata minn sfidi li l-ħajja taf tippreżenta. In-nukleo familjari huwa r-realtà l-iktar bażika li fuqha hija mibnija s-soċjetà. Għalhekk il-familji tant importanti mod speċjali fil-politika, importanti anki għall-Knisja. U minħabba fekk propju d-Djoċesi tagħna qed taħseb illi tirristruttura, tkompli tirriforma il-ħidma favur il-familja. Fil-fatt, f'dawn l-aħħar ġimgħat iffurmajna daqs 10 timijiet illi jieħdu ħsieb diversi tipi ta' familji li aħna qegħdin naraw madwarna fi żminijietna. Grupp li jieħu ħsieb il-preparazzjoni għaż-żwieġ u l-ewwel snin tal-ħajja miż-żewġa, imbagħad hemm grupp ieħor illi jieħu ħsieb il-familji fl-ewwel snin ta' żwieġ bejn 5 u 10 snin bejn wieħed u ieħor, allura dawk li jkollhom it-tfal żgħar, preparazzjoni għall-magħmudija, għas-sagramenti ta' tqarbina u tal-Griżma, kif ukoll anki dawk dan il-grupp jieħu ħsieb lil dawk illi qegħdin jitħabtu biex ikollhom tarbija, illi ma jistax ikollhom tarbija. Imbagħad hemm grupp ieħor li jieħu ħsieb il-ġenituri tal-adolescenti. Tim ieħor jieħu ħsieb dawk il-ġenituri li spiċċaw mingħajr l-uliet issa għax kulħadd ħareġ mid-dar, ngħidulhom l-empty nesters bl-Ingliż. Imbagħad hemm grupp ieħor, tim ieħor żgħir li jieħu ħsieb lil dawk il-familji li huma ffurmati minn membri li qabel kienu diġà jiffurmaw parti minn familji oħra jgħidulhom blended families. Il-missier li jiġi bl-uliet, l-om li tiġi wkoll bl-uliet u li naqdu flimkien jagħmlu familja ġdida. Din hija realtà fi żmienna li għandha bżonn ta' ħafna attenzjoni, għandha bżonn ta' ħafna kura, għandha bżonn ta' ħafna formazzjoni, speċjali kif iġibu ruħhom il-ġenituri kif iġibu ruħhom mal-uliet ta' xulxejn u anki bejniethom bl-uliet tagħhom li jkunu ġabu miż-żwieġijiet ta' qabel. Imbagħad hemm grupp ieħor, tim ieħor li jieħu ħsieb lil persuni li għadhom qegħdin jisseparaw, lil persuni separati, għax anki dawn għandhom bżonn ta' attenzjoni. Kull separazzjoni hija xi ftit jew telfa, iġib magħha xi ftit jew bereavement, allura għandhom bżonn tas-sapport u l-għajnuna. Hemm grupp ieħor li jieħu ħsieb il-persuni romol, mod speċjali dawk li jormlu meta jkunu għadhom żgħar, familji żgħar. Imbagħad hemm tim ieħor li jieħu ħsieb lil familji li għandhom persuni li huma diversament abbli jew aħna ngħidulhom persuni b'diżabilità. Dawn huwa importanti ħafna li jkun hemm attenzjoni partikolari għal dawn il-ġenituri, għajnuna partikolari kemm għalihom kif ukoll anke għall-aħwa tal-persuni tat-tfal b'diżabilità. Imbagħad hemm żewġ gruppi oħra, wieħed marbut mal-anzjani li huma attivi, allura l-anzjani li ħafna drabi ikunu dawk li jiffurmaw jedukaw lin-neputijiet li tfal tat-tfal tagħhom, kif ukoll tim ieħor, grupp ieħor li jieħu ħsieb l-anzjani fit-terza età, l-anzjani li jkunu iktar passivi biex ngħid hekk, li jkunu iktar qiegħdin.
Dan l-isforz li qed tagħmel id-dijoċesi b'dawn l-10 timijiet favur fil-ħidma favur il-familja mhumiex għajr mod ta' kif Alla ikompli jinteressa ruħu fil-bniedem. Ma ninsewx li Alla tagħna mhux egoċentriku, mhux egoista, Alla tagħna ma jixtieqx li kulħadd imur għandu u jfittex li ikun meqjum jew adurat minn kulħadd. Mhux dan l-iskop tal-fidi, mhux dan l-iskop ta' Alla tagħna. Alla tagħna jixtieq li jara l-bniedem kuntent. U għalhekk tali l-nifsu u għatu jagħti l-nifsu kontinwament fil-Knisja biex jgħin l-bniedem, biex isalva l-bniedem hemm fejn hu fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha. Dan hu l-iskop tal-ħidma favur il-familja li qegħdin inniedu fid-dijoċesi tagħna.